il-Partit Nazzjonalista jiskantani kif joħorġ tip ta' kartelluni. Illi irrid li jisu jgħid illi dan il-gvern qiegħed lill-pensjonanti lill-ħaddiema qiegħed jonqoshom meta nafu li l-fatti juru mod ieħor. U jitqabbelhom ma' dak li ġara fi żmien gvern nazzjonalista żjed u iżjed juru mod ieħor. Dan il-gvern żied il-pensjonijiet għall-ewwel darba f'ġenerazzjoni. Aktar minn hekk, waqt li żidna l-pensjonijiet, l-għoli tal-ħajja ta' din l-amministrazzjoni komparata mal-għoli tal-ħajja ta' amministrazzjoni nazzjonalista huwa n-nofs. Ġifier mhux biss żidna l-pensjonijiet imma naqqasna t-toqol tal-għoli tal-ħajja. U allura meta Partit Nazzjonalista jikkritika lilna illi ma minna xejn l-pensjonijiet, ikun qiegħed jikkundanna lilu nnifsu li mhux talli ma għamel xejn biex jimprovjhom, talli għamel regress fil-pensjonijiet waqt il-żmien tan-nazzjonalisti. Ejja nqisu, naqbdu pereżempju wieħed l-għoli tal-ħajja fuq l-ikel illi intkom semmejtu illi maħniex nleħqu mal-ħajja. Ejja nieħdu biex ma nqogħdux nieħdu averages, nieħdu da żmien ġifieri sentej wara l-aħħar elezzjoni u sentej wara l-aħħar elezzjoni li rebaħ Partit Nazzjonalista għal min għadu jiftakru dak iż-żmien. Issa, sentej wara l-aħħar elezzjoni li rebaħna aħna, l-għoli ta' ħajja fuq l-ikel huwa ta' 3.5%. Sentej wara l-aħħar elezzjoni li rebaħ Partit Nazzjonalista, l-għoli tal-ħajja fuq l-ikel kien 8.9%. Dawn huma l-affarijiet li l-aktar il-pensjonanti jonfu flus fuqhom. Il-mediċini. Fi żmienna ma ssibux mediċini out-of-stock. Fi żmien gvern nazzjonalisti, il-pensjonanti kienu jonfqu nofs il-pensjoni tagħhom fuq mediċini li huma intitolati għalihom imma li kienu out-of-stock. Fi żmienkom mhux talli ma kinux jirċivuhom id-dar, issa ngħidlek mhux talli ma kinux jirċivuhom id-dar, talli kienu jmorru l-ispiżerija ma jsibuhomx. Aħna llum l-ispiżerija għandna. U d-dar għandna 1000 anzjan li jiġibu l-mediċini d-dar kif konna wedna aħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.